Alive Challenge 2019 maratona ta' ċiklizmu ta' 1200 km mifruxa fuq 7 diem blan li jinġabru aktar fondi għal riċerka fuq il-kura tal-kanċer. Tkellimna ma' Niki Camilleri fisem il-Fondazzjoni Alive li spjeganna aktar dwar l-għan tal-attività li se ssir bejn il-11 u l-21 ta' Lulju. L-għan tal-attività hija biex niġbru fondi għal riċerka tal-kanser li qed issir l-Università ta' Malta. Il-kanser qed tiżdied ta' Malta li kulħadd jafa, ġifieri bħalissa r-rata żdiedet ħafna u aħna rridu nagħmlu l-anmu tagħna biex niġbru il-fondi biex bihom nkunu nistgħu ninvestu f'PhD doctorate students fl-Università ta' Malta biex din riċerka ssir fl-aħħar mill-aħħar. Ħadna l-kumment ukoll lil Michael Kafa, ċiklista u organizzatur ta' din il-maratona. Nibdew minn Oslo, naqsmu għal Danimarka, naddu mill-Ġermanja minn ġewwa Hamburg u nispiċċaw ġewwa l-Olanda f'Amsterdam. It-tnedija saret bl-appoġġ tal-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca u fija tkellem ukoll it-tabib Duncan Ayers, wieħed mill-professjonisti li wettaq u se jkompli wettaq ir-riċerka fuq il-kura tal-kanċer.